Joseph Lija għandu 33 sena, oriġinarjament minn Birkirkara u għal dawn l-aħħar 5 snin qed isegwi kurs fil-mużika klassika b'aċċent fuq kant operistiku, studju tat-teatru tal-vuċi u chamber opera fil-Konservatorju ta' St. Petersburg imsemmi għal Rimsky-Korsakov. Fost l-ewwel kisbiet mużikali tiegħu huwa kien l-uniku Malti li ntgħażel biex jifforma parti mill-World Youth Choir fis-sena 2003. Madankollu d-debut tiegħu f'Malta fil-qasam operistiku bħala solista imur lura sena 2005 permezz tal-opra Romeo and Juliet fit-Teatru Manuel, kif ukoll permezz ta' Fedora fit-Teatru Aurora fl-istess staġun. Sa minn xkunitu Joe kellu ġibda kbira għall-mużika, sansitra dik klassika u operistika. Kien doq strument fil-banda, kif ukoll kien jifforma parti minn diversi korrijiet. Minn barra l-impenn għall-edukazzjoni akademika u teknika, Joe impenja ruħu fl-Iskola tal-Mużika Johann Strauss. Aktar tard f'Żożitu u identifika l-vuċi tiegħu bħala dik ta' baritonu liriku. Il-baritonu huwa dik il-range ta' vuċi medja, jiġifieri huwa bej il-baxx u t-tenur. Il-tenur huwa dak li jitla' ħafna għandu vuċi rqieqa, il-baxx dak li għandu il-vuċi ħoxna. Fis-snin li għaddew tul iż-żjarat tiegħu fis-sajf u ħataf kull opportunità li hu sehem fi diversi attivitajiet kulturali f'Malta. Joe għandu għal-qalbu l-aktar l-opra lirika. Sa issa kellu l-opportunità li jiltaqa' fil-qrib ma' esponenti kbar tal-mużika operistika fosthom Elena Obrastova u Sergej Fergus. L-intensità tat-tagħlim hija tal-għaġeb, jiġifieri xi ħaġa li qas kont noħlom biha mill-esperjenza li għandi hawn Malta. Jieħduha bis-serjetà ħafna. L-ambizzjonijiet ta' dan iż-żagħżugħ huwa li jkompli jiżviluppa l-karriera tiegħu. Ifhimni, nixtieq li hawn Malta jkun hawn iktar mhux apprezzament, imma mhux l-apprezzament biss, xi ħaġa li tkun tidħol iktar parti mill-ħajja tagħna. Sa dan it-tant mix-xahar li ġej, il-vuċi tal-baritonu Malti Joseph Lija mill-ġdid terġa' tidwi fit-teatri tal-opra fil-Belt tal-Kultura fir-Russja, dik ta' St. Petersburg.